Inselmilkom. Illum l-4 ta' Lulju il-Knisja tiċċelebra t-tifkira ta' San Lawrenz ta' Brindisi, saċerdot u duttur tal-Knisja. Nilqakom għall-Qudiesa u Rużarju immexxija minn Dun Joseph Mifsud li ġie ordnat saċerdot 14-il sena ilu. Illum Ġesu jqabbel il-kelma ta' Alla maż-żerrja li l-bidwi joħroġ jiżra'. Din taqa' f'postijiet differenti fil-mogħdija, fuq il-blat, qalb ix-xewk u oħrajn waqgħu f'art tajba. Il-qalb tiegħi ma' liema art inqabbilha. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-Aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Merħba għal din iċ-ċelebrazzjoni, merħba għal din l-ogħla talba tarat il-ħaj lill-Alla, merħba għal dan il-mument li iqaddes il-ġurnata tagħna kollha kemm hi minn hawnhekk il-qawwa tagħna, minn hawnhekk is-saħħa tagħna. Nibdew inħejju ruħna hekk biex niltaqgħu ma' Alla tagħna, ma' Alla li huwa ħaj, ma' Alla li huwa ħniena, billi nitolbuh jaħfrilna n-nuqqasijiet tagħna. Fl-ewwel qari mill-ktieb tal-Eżodu se niltaqgħu mal-poplu ludi li igerger mhux darba, ma llum ħaniltaqgħu miegħu igerger. Mulej nitolbuk maħfra drabi meta gergirna xi ftit iżejjed u ħloqna atmosfera tqila għalina u għan-nies ta' madwarna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Fl-Evanġelju se niltaqgħu mal-parabbola tal-bidwi li joħroġ jiżra. Mulej nitolbuk maħfra drabi meta il-kelma tiegħek ma lqajniex, meta webbisna rasna u webbisna qalbna għall-kelma tiegħek. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Fis-salm responsorjali se nwieġbu se nitolbu flimkien tom il-qamħ mis-sema għalina huwa preludju għall-Ewkaristija. Nitolbuk maħfra mulejha drabi meta ma apprezzajniex ir-rigal kbir li inti tajtna fl-Ewkaristija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Ħenna lina mulej għaddejja tiegħek u kollok tieba kattar fuqna d-doni tal-grazzja tiegħek biex nitħeġġu fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba u nisru dejjem sal-aħħar fil-ħarsien tal-kmandamenti tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. Il-ġemgħa kollha ta' wlied Iżrael refgħu it-tinet tagħhom minn Elim u fil-15 jum tat-tieni xahar minn ħruġhom mill-art tal-Eġittu waslu fid-deżert ta' Sin li jinsab bejn Elim u Sinaj. Fid-deżert il-ġemgħa kollha ta' wlied Iżrael bdew igergru kontra Mosè u Aaron u wlied Iżrael qalulhom mhux li mitna bit il-mulej fl-art tal-Eġittu meta konna ħdejn il-borom tal-laħam u konna nieklu ħobż bix-xaba? Ħriġtuna f'dan id-deżert biex toqtlu bil-ġuħ din il-ġemgħa kollha. Il-mulej imbagħad qal lil Mosè: Ara, se nibatilkom xita ta' ħobż mis-sema. Il-poplu kollu joħroġ u jiġbor minn jum għal ieħor kemm ikun meħtieġ għall-ġurnata biex hekk inġarrabhom u nara jimxux mal-liġi tiegħi jew le. Fis-sitt jum imbagħad meta jkunu jħejju x'se jieħdu magħhom, iqisu li jkun darbtejn aktar minn dak li jiġbru kuljum. Mosè mbagħad qal lil Aaron: Ejt lill-ġemgħa kollha ta' Iżrael, ersqu quddiem il-mulej
għax sama id-gergir tagħkom. U kif Aaron kien kellem lil ġema kollha ta' Iżrael u ħarsu lejn id-deżert, emmi il-glorja tal-mulej deret fi sħaba. U l-mulej kellem lil Mosè: jien smajt id-gergir ta' Wlied Iżrael, kellimhom u għidilhom: fil-għaxija tieklu l-laħam u filgħodu tixbaw bil-ħobs. U tkunu tafu li jien il-mulej Alla tagħkom. U ġara li fil-għaxija deret qata summien tittajjar fil-għoli u għattiet it-tinet kollha. U filgħodu kien hemm wiċċ nida madwar it-tinet. Meta din in-nida qabet, fuq wiċċ id-deżert kien hemm xi ħaġa rqieqa qisha ġlata fuq l-art. Malli Wlied Iżrael raw dan, bdew jgħidu wieħed lill-ieħor: man hu, għax ma għarfux x'inhu. U Mosè qalilhom: dan hu l-ikel lill-mulej tagħkom biex tieklu. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħaj lill-Alla. Tom il-qamħ mis-sema. Tom il-qamħ mis-sema. Ġarbu lill-għoli f'qalbhom billi talbuh l-ikel li xtaqu. Tkellmu kontra Alla u qalu: jista' Alla jħejji mejda fid-deżert? Tom il-qamħ mis-sema. Imma hu ordna sħab fil-għoli u fetaħ bwieb ismewwiet. U xita ta' manna batilhom xieklu. Tom il-qamħ mis-sema. Tom il-qamħ mis-sema. Kull wieħed kiel il-ħobs tal-qalbenin ikel bix-xaba batilhom. Tella r-riħ il-vant fis-smewwiet, ħareġ ir-riħ isfel b'qawwietu. Tom il-qamħ fis-sema. Xita tal-laħam bħat-trab batilhom, għasafar bħar-ramel tal-baħar, u waqqagħhom f'nofs it-tinet tagħhom madwar l-irejjex fejn kienu jagħmru. Tom il-qamħ mis-sema. Iż-żerrija hi l-kelma ta' Alla. Min jiżra hu Kristu. Min isiba jikseb il-ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. Glorja lilek mulej. Dakinhar Ġesu ħareġ mid-dar. Mar f'xatt il-baħar u qgħad bil-qiegħda hemm. U nġabru madwaru folole kbar ta' nies li kellu jitla' fuq dgħajsa u jinżel bil-qiegħda fiha. In-nies għadu l-koll wieqfa fuq ix-xatt. U beda jkellimhom fuq bosta ħwejjeġ bil-parabboli u qalilhom: darba wieħed bidwi ħareġ jiżra. U għaw jiżra xi żerrijat waqgħu mal-mogħdija. Ġew l-għasafar u naqruhom kollha. Oħrajn waqgħu f'art kollha blat fejn ma kienx hemm wisq ħamrija u malajr nibtu għax il-ħamrija ma kinitx fonda. Iżda mbagħad telet ix-xemx u nħarqu u nixfu għax ma kellhomx għeruq. Oħrajn waqgħu qalb ix-xewk u x-xewk kiber magħhom u ħonoqhom. Imma oħrajn waqgħu f'art tajba u għamlu l-frott min 100, min 60 u min 30. Min għandu widnejn ħajjisma'. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Ftit ilu ġie f'idejja dokument disin kont qed infittex xi ħaġa fl-arkivi parrokjali fejn qiegħed inservi u ġie f'idejja disin ta' pulptu tal-irħam
illi kien ippjanat illi jsir, id-disin kien lest, id-disin kien sabiħ ħafna. Probabbli nqala xi ċirkustanzi, forsi anka il-ħsieb tal-konċilju, illi dan il-proġett twaqqaf. Però ġenni nirrifletti. Toqgħod ftit u anke ktati titwila lejn il-knejjes tagħna, speċjalment il-knejjes l-antiki, tara kemm hawn mhux biss pulpti sbieħ biex ngħidu hekk, uħud tal-irħam, uħud tal-injam, imma riflessjoni warajhom. Anka forsi ħafna minna żorna żgur katedrali u knejjes kbar, speċjalment barokki fl-Ewropa u katedrali fl-Ewropa tara l-kobor xi ħaġa grandjuża kważi li tara titwila hekk lejn il-pulptu jingħata importanza speċjali fil-Knisja. U tirrifletti ftit dwar ir-raġuni, ovvjament, fi żmien meta ma kienx hemm microphones kienet raġuni prattika li l-pulptu jkun isu f'nofs il-Knisja. Imma meta tara anke l-artistrija u d-disinji tagħhom hekk u l-enfasi li kienu jagħtuhom, l-enerġija, il-flus li kienu jonfqu anke fil-pulptu. Iġielek tistaqsi ma għaliex ituh daqshekk importanza. Il-pulptu u riċenti mill-Konċilju l-hawnhekk ovvjament ir-rwol tal-ambone fil-Knisja. Għaliex? Għax ovvjament hemm importanza fuq il-kelma. Il-pulptu għal-post jew kien il-post minn fejn il-kelma tkun ipproklamata, il-kelma tkun ippritkata, illum il-ġurnata l-ambone. Forsi ftit nikkalkulaw illi llum Ġesu fl-Evanġelju qed jagħmel referenza għal pulptu partikolari. Mhux pulptu tradizzjonali, mhux post li normalment kien ixandar il-kelma jew kien ifittex ixandar il-kelma minnu, mhux post li tradizzjonalment kienet tixandar il-kelma minnu. Fil-fatt Ġesu nafu li kien imur fis-sinagoga, spiss kien imur u kull opportunità li kien ikellu kien jipproklama, kien jispjega, kien ifisser il-kelma fis-sinagoga. Imma llum qegħdin naraw il-Ġesu li juża pulptu differenti. Illum fil-Vanġelu niltaqgħu ma' Ġesu li bħala pulptu juża id-dajsa. Forsi ftit nimmaġinaw li mmorru fejn il-baħar, immorru forsi f'xi marina jew hekk jew il-port jew ix-xatt u tara l xi ħadd jippriedka minn fuq id-dajsa. Imma Ġesu hekk għamel. Ħass il-bżonn qis l-opportunità illi kellu u ma tilifx l-opportunità illi jippriedka anke jekk kien fejn il-baħar, anke jekk ma kienx il-pulptu tas-sinagoga, imma ma tilifx l-opportunità li anke minn fuq dajsa jadatta u jippriedka minn fejn kien, anke minn fuq il-pulptu biex ngħidu hekk tad-dajsa. U dan ipoġġi sfida qudiemna, nħossi li l-Evanġelju tal-lum hekk jisfidana biex aħna wkoll bħal Ġesu mhux biss il-qassisin, mhux biss id-djakni, mhux biss ir-reliġjużi, kollha kemm aħna għandna responsabilità li l-kelma inlaħmuha, li l-kelma nwassluha, li l-kelma inxandruha, responsabilità li ġejja mill-magħmudija ta' kull wieħed waħda minnha. Forsi mhux kollha ikollna l-opportunità li nitilgħu fuq il-pulptu tal-Knisja jew ta' xi katedral jew fuq xi ambone forsi nippritkaw, ħafna minna forsi nistħu jew inqisuna mhux adattati minn għalina. Ma kollha kemm aħna għandna l-opportunità li nadattaw pulpti oħrajn fir-rutina tal-ħajja tagħna ta' kuljum minn fejn ngħaddu kelma ta' ġid, minn fejn il-kelma li nisimgħu ġurnata wara l-oħra tixxandrilna, titħabbrilna, nadattawha, napplikawha għal ħajja ta' kuljum u naqsmuha man-nies ta' madwarna. Jista' jkun illi il-pulptu tiegħi forsi jista' jkun il-bank tax-xogħol. Il-post tax-xogħol xi ħadd illi forsi ma jersaqx lejn knisja jew jiġi jaqgħu jqum mill-Knisja, jitkellem il-Papa, jitkellem l-Isqof, jitkellem il-Kappillan, jitkellem min jitkellem ma jagħmellux differenza, imma jekk forsi kelma tgħidilu inti l-kollega tiegħu fuq ix-xogħol, forsi minn għandek jaħsibha darba darbtejn, iġġielu jirrifletti.
Jista' jkun li forsi l-pulptu għalik forsi huwa il-ħanut fejn tiltaqa' tieħu fl-ixkun birra kultant. Jista' jkun li kelma li tgħid hemmhekk inti tista' tħalli effett. Forsi l-pulptu għalik huwa l-mejda tal-ikel, id-dar, forsi ma' wliedek jew ma' ħutek, mhux dejjem forsi jkunu burdata tajba, ma' kultant tinduna tgħid issa l-mument, issa l-ħin fejn il-kelma ngħidha, il-nin moda, il-ninara meta issa ċ-ċans. Jista' jkun li l-mejda tal-ikel id-dar tista' tkun il-pulptu għalik dak il-ħin. Jew forsi għalik il-pulptu forsi huwa l-Facebook. Illi xi ħadd jikkomunika miegħek, forsi bagħtlek xi private message għax jixtieq ikellmek fuq xi ħaġa u inti tqis fil-fond ta' qalbek tgħid issa ċ-ċans illi ngħaddi kelma ta' ġej tara, ħanaddiha issa l-opportunità. Ġesu kien lest illi jadatta, jaħtaf l-opportunità u juża pulpti differenti tul il-ministeru tiegħu. Jalla jiena u inti nieħdu l-opportunità li nadattaw aħna wkoll għal pulpti differenti fil-ħajja tagħna u ma nitilfux okkażjoni li l-kelma tagħna mhux biss nixtarruha imma nwassluha u naqsmuha kull fejn inkunu. U tinduru lejn il-missiera Alla tagħna u b'fiduċja sħiħa fih irresqulu talbietna u xewqatna. Missier nitolbu għall-Papa Franġisku. Kompli żomm idejk fuqu, kompli għatih saħħtu lura, kompli mlieħ bil-kuraġġ, bil-qawwa, bl-erf, dak kollu li għandu bżonn biex ikompli jmexxi u jigwida l-Knisja tiegħek fuq din l-art. Nitolbu. Nitolbu għal daw kollha mtaqlin mill-pis tal-mart. Nitolbu għal daw kollha li bħalissa jinsabu l-isptar. Nitolbu għal daw kollha li jinsabu rikoverati f'xi home jew daru jħossuhom abbandonati, u ħossuhom weħidhom, u ħossuhom traskurati mill-familji tagħhom. Nitolbu għal daw kollha jadhom kemm irċivew xi aħbar ħażina dwar saħħithom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbuk għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi. Sejjaħ mill-familji tagħna, miż-żgħażagħ tagħna nies illi jagħtu ħajjithom kollha x-xandir tal-kelma tiegħek. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għal daw kollha li jħossu li inti tissejħilhom għal vokazzjoni ta' żwieġ. Nitolbuk għall-arajjes kollha. Għal dawk li qed jippjanaw li jingħaqdu fis-sagrament ta' żwieġ għamel li jibnu l-ħajja miż-żewġa tagħhom fuq pedament sod fuq ibnek Ġesu. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Ejjew f'dan mument irresqu lil dawk il-persuni kollha li xi darba jew oħra huma talbuna jew aħna wednihom li se nitolbu għalihom. Missier ħanin il-qaħħom dawn it-talbiet bl-istess Kristu Sidna. Amen. Amen.
Uti itolbu biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, inti ġbart u temmejt is-sagrifiċċji kollha tal-Patt il-qadim fis-sagrifiċċju wieħed u perfett tal-Patt il-ġdid. Ilqa' dan is-sagrifiċċju li sejrin joffrulek il-qaddejja tiegħek u qazzu kif qaddist dak ta' Abel biex l-offerta li fġieħ il-kobor tiegħek saritlek minn kull wieħed u waħda minna tkun tiswa s-salvazzjoni ta' kulħadd. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irroddulek ħajr. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifħir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna irroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Għalhekk nissieħbu mal-tajja tal-anġli u b'ferħ kbir intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn raj ħebati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi. Reġa' ratt il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. U tidanu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U roddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Saħħaħa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fl-eżistana mejtin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija. Ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu
kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Induru lejn missierna u fiduċja sħiħa fih nitolbuh it-talba li ħuna l-kbir Ġesu stess għallimna nitolbu mill-qalb. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la tdaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull biża', eħlisna minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek naħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-simu laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Uti danu il-ħaruf Talla. Danu Ġesu, danu Alla tagħna. Danu s-Salvatur waħdini tagħna, danu l-ħobs tal-ħajja, l-kelma li tgħixna. Ħenni naħna li mistiedna għandi l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisfoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżżejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
Nittolbu. Iqaf bit-tieba mal-poplu tiegħek, Mulej, biex kif għarraftu l-misteri tas-sema, hekk ukoll tbedu mill-modi tiegħu u tagħtih ħajja ġdida. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-Mulej, Irroddu roddu ħajr lil Alla. lil Alla. Jew nofru dan ir-rużarju b'mod partikolari għal dawk li jinsabu l-isptar, għal dawk li talbuna nżommuhom fit-talb tagħna. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna eħlesenna u iqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u inti omna, għalik ismat talb tagħna, Ġesu li twiet għalina u ridiku li ben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Konsidraw nikkontemplaw l-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum frinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twiet għalina rtiku li bentijek bħalna. U Ġesu tijaj offrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern u ġenna l-erwek kolla speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn taħnina tijek. Naħsbu fit-tieni misteru minn tal-glorja meta sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kull jum matina l-lum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marija Santisma, uri l-inti jomna li kismat tal-btana, Ġesu li twet għalina rrid ikun li ben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubietna ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Naħsbu fit-tielet misteru minn tal-glorja, meta sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kull jum matina l-lum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri l-inti jomna li kisma talb tagħna. Ġesu li twiet għalina rrid ikun liben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. U ġena l-erwe kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Naħsbu fir-raba misteru minn tal-glorja meta Sidna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u bil-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma uri l-inti jomna li kisma talb tagħna. Ġesu li twiet għalina rrid ikun liben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-erwieħ kollha speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Naħsbu fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja meta Sidna Marija ġiet inkurunata mis-Santisma Trinità u mollija fuq il-kori kollha tal-anġli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlopalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtan. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Salve Reġina. Slima lik Sultana, tal-ħniena ħajja ħlewwa u tamatana. Slima lik li lek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Li lek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-trufnalment li Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopolina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuq. Jistriħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-paririt tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana ta' Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolb. Għati l-inna għaddejja tiegħek mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin midwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem. Bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfien tal-erwieħ.
Amen. Talba lil San Giuseppe. Slima lik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek li libnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlani għall-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lil Alla għalina. O Alla, f'dan is-sagrament tal-aġeb ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Atina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-Birom Alla Marija Santisma, imbirka l-Immaqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġi u l-qaddisin kollha tiegħu.
Il-barka sagramentali twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum immexxija minn Dun Joseph Mifsud. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għall ħarsien tas-saħħa. Grazzi u nsellmilkom.